Kif ftit tal-jimilu ġi fit-tmiemu tqassim tal-voti fid-djar l-akbar ammont ta' voti mhux miġbura kien fit-12 u 13 il-distrett elettorali. Dan ħareġ minn informazzjoni uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali kif issa mit-19 ta' Mejju dawk kollha li m'għandhomx id-dokument tal-vot iridu jmorru jiġbruh personalment mill-Assa jew inkella mill-Kunsill Lokali f'dawk il-lokalitajiet fejn l-Assa tinsab magħluqa. Wara l-ewwel proċess ta' tqassim tal-voti b'kollox hemm 66,304 voti li għadhom ma ġewx miġbura minn total ta' 356,707 voti u allura dan ifisser li s'issa tqasmu 290,403 voti. Fit-12 il-distrett hemm 7,347 vot li ma nġabrux u f'Għawdex hemm 7,359 vot li baqgħu mhux miġbura. Id-distrett bl-aktar voti miġbura huwa r-raba' distrett kif tqasmu 88.2% tal-voti u hemm 3,114 il-vot mhux miġbura. Meta wieħed iqabbel l-informazzjoni mal-elezzjoni ġenerali tal-2022 kien hemm xejra simili iżda kienu nġabru aktar voti. Infatti fit-12 il-distrett fl-2022 kien hemm 23.7% tal-voti mhux miġbura. Dan fil-waqt li fit-13 il-distrett kien hemm 20.7% tal-voti mhux miġbura. Fl-2022 id-distrett li kellu l-akbar ammont ta' voti miġbura kien il-5 distrett kif kienu nġabru 9.4% tal-voti. Meta wieħed jieħu l-ammont ta' voti fuq id-distretti kollha fl-2022 kien hemm 51,522 voti mhux miġbura u allura dan ifisser li f'dan l-istadju fil-kampanja elettorali preżenti hemm 14,782 aktar voti mhux miġbura. Intant wieħed jista' jiġbor il-vot f'dawn il-ġranet u l-ħinijiet minn nhar it-tlieta 19 ta' Mejju bejn it-tlieta ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija, l-24 ta' Mejju sal-ġimgħa 22 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. Is-sibt 23 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Il-ħadd 24 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar. Wieħed irid ifakkar ukoll li nhar is-sibt li ġej se jsir l-early voting.